Il-Klabb 316 ra żieda ta' 12,000 student. Żvela dan il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo waqt l-għoti taċ-ċertifikati l-ewwel grupp ta' 26 play worker li temmew b'suċċess kors ta' 3 xhur dwar il-kura u l-ħarsien ta' tfal. Il-Ministru semma kif minkejja din iż-żieda konsiderevoli fl-applikazzjonijiet tal-Klabb 316 għall-ewwel darba dan il-klabb ma kellu l-ebda lista ta' stennija u għalhekk kien qiegħda kulħadd. Tkellimna Melina Borch, iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Għas-Servizzi Edukattivi, li tatna ħarsa fuq dwar l-irwol ta' play worker. Ix-xogħol ta' play worker huwa joħloq attivitajiet fit-tfal meta jkunu hemmhekk wara ħin tal-iskola ikollhom bżonn jirilassaw. Il-homework importanti u hemm ikun hemm sezzjonijiet fejn jkunu jistgħu jagħmlu l-homework fil-klabb, madankollu jkollhom bżonn klabb attivitajiet, crafts, logħob ma' min jitkellmu ġieli. Is-Sinjura Borch spjegat kif dan il-kors li sara l-ewwel darba ġie mfassal fuq il-bżonnijiet temm barra u biex fl-istess waqt ser ikun qed jagħti ċans lil dawk in-nies li jħobbu jaħdmu mat-tfal sabiex isibu xogħol. Tleffijiet ikollha bżonn in-nies biex taħdem u xogħol mat-tfal huwa xogħol sensittiv. U bdejna naraw ukoll fis-soċjetà Maltija li hemm ħafna nies, hemm ħafna persuni li għandhom kwalitajiet immens tajbin, però m'għandhomx karta, m'għandhomx ċertifikat fejn ikunu nistgħu nibbriġġjaw biex huma jkunu jistgħu jitlu fid-dinja tax-xogħol. Żewġ play workers li temmew b'suċċess dan il-kors spjegaw dwar l-użu tajjeb li sabu minnu. Bħala play worker jiena immur tajjeb ħafna mat-tfal, ninvolvi ruħi fuq affarijiet ta' activities u hemm bħala tfal hemm minnu mqareb, hemm minnu mqarqad xi ftit jew wisq u ma nikkopjaw flimkien. Li żjed napprezza li l-abiltajiet ta' tfal huma differenti u peress li wkoll jgħaddu minn ħafna esperjenzi kif għandna żjed napprezzaw il-ħajja. L-għoti taċ-ċertifikati sar mill-Ministru tal-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo, akkumpanjat mis-Segretarju Parlamentari Clifton Grima. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.